Ir-reklamazzjoni tal-art ikollha impatt kbir fuq il-baħar tagħna. Fil-baħar m'hemmx barrieri u allura l-ħsara tista' tkun ħafna ikbar. Kliem l-ambjentalista u lecturer tal-Università Allen Dejdun waqt diskussjoni fil-programm TVN fuq l-Istazzjon Nazzjonali u spjega x'se jiġri fir-reklamazzjoni tal-art. Immaġna titfa' għexieren ta' eluf ta' tunnellati ta' terrapin fil-baħar. Ix-xajra baħar iċ-ċaqax dawk l-iktar żewġ li tissemmew, kemm il-kilometru l-isfel ħajinfirex dan. Issa jekk teqret il-baħar f'Malta jgħidli inti x'jibqalek. Matul il-programm il-kap eżekuttiv tal-MEPA Johan Buttigieg ma kienx ċar dwar ir-rwol tal-awtorità rigward ir-reklamazzjoni tal-art. Dejdun għalli hemm studju li juri li jekk issir reklamazzjoni tal-art fix-xajra, ix-xlokk kollu ta' Malta se jkun milqud b'mod negattiv. Mhux qed inkun drastiku, jekk isir land reclamation ix-xajra, da ħajjiġi impattat. Ix-xlokk kollu ta' Malta. Ġed ngħidu Marsa Skala, tajjeb Marsa Xlok, Delli Mar, mhux qed ngħidu jien hemm studju. Fil-programm ġie diskussu wkoll dak li ġara fil-bajja tar-Ramla f'Għawdex. Alan Dejdun għalli mhux vera li t-turist iħobb il-bajja mingħajr ċak, imma jħobb il-bajja kif inhi b'mod naturali. Il-turisti japprezzaw bajja kif inhi. U jien nemmen li dax-xogħlijiet li saru, tajjeb ma tallimna xejn minnhom. Meta mistoqsim il-preżentatur jekk saritx ksara jew le, Alan Dejdun għalli jrid jara studji serji minn konsulenti apposta u għalli lest li jbiddel l-opinjoni tiegħu fuq dan il-każ jekk l-istudji juru li l-impatt kien wieħed minimu. Jiena lest pubblikament inbiddel l-opinjoni tiegħi fuq dal-każ li ġara, jekk l-istudji juri li l-impatt kien minimu. Imma jridu jsiru dawn l-istudji mhux nibagħtu l-gafef. Mistoqsi biex jippubblika r-rapport tal-monitoraġġ li sar sabiex ikun hemm trasparenza kompleta, il-kap eżekuttiv tal-MEPA Johan Buttigieg wieġeb hekk. Ma dan mhux m'hemm xejn pubbliku. Dan l-istudju mhux pubbliku. Jekk ġismu, Jekk sar. Jekk jitlobuna, jiena m'għandix problema. Ma jkunx fuq il- Alan Dejdun qed jisħaq li n-nies huma disgustati b'dak li seħħ fir-Ramla l-Ħamra u sostna li d-Dipartiment tal-Ħarsien Ambjentali tal-MEPA għamel lista ta' kundizzjonijiet li ġew injorati.